Cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa t-tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox inti urejt permezz ta' kewba it-twelid tas-Salvatur tagħna. Għatina l-grazza li naraw dejjem aħjar blajnejn ta' ruħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jiexu jsaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, minu dak li jeleb lid-dinja jekk mhux min jemmen li Ġesu u l-Iben ta' Alla. Dan huwa dak li ġie bl-ilma u d-demm Ġesu Kristu. Mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-demm. U l-Ispirtu hu li jixhed, għax l-Ispirtu hu verità. Tlieta huma dawk li jiġdu, l-Ispirtu, l-ilma u d-demm, u t-tlieta jaqblu fix-xhieda tagħhom. Jekk aħna nilqgħu x-xhieda tal-bnedmin, ix-xhieda ta' Alla hija aqwa. Din hija xhieda li Alla jagħti dwar Ibnu. U min jemmen lill-Iben ta' Alla għandu din ix-xhieda fih innifsu. Iżda min ma jemminx lil Alla ikun igiddeb lil Alla, għax ma jkunx jilqa' x-xhieda li Alla jagħti dwar Ibnu. U x-xhieda hija din li Alla tagħna l-ħajja ta' dejjem u din il-ħajja tinsab f'Ibnu. Min għandu l-Iben għandu l-ħajja. Min ma għandux l-Iben ta' Alla ma għandux il-ħajja. Dan ktibtu lilkom li temnu fl-isem tal-Iben ta' Alla biex tkunu tafu li intom għandkom il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħar l-Alla tiegħek Sion. U jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek. U jbirek ġewwa fik l-uliedek. Ngħidu flimkien. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jqiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek. U lilek bl-aħjar qam ħixebbek. U jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu.
bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Ngħidu flimkien Sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. U jxandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamel hekk ma' ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Ngħidu flimkien Sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-salbna u jfejjaq kull xorta ta' mart fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Darba Ġesu kien qiegħed f'belt u jkun hemm raġel marit sewwa bil-lebra. Kif ra lil Ġesu maru xteħet wiċċu fl-art qudiemu jitolbu u jgħidlu mulej jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mett idu fuqu, messu qallu irrid kun infejjaq u minnu fih il-lebra marritlu. Ġesu widbu qallu qis li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda mur irriħek il-qassis u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex hekk tagħtihom xhieda li inti fiqt. Il-fama tiegħu bdiet aktar tixteret u folo l-kbar ta' nies kienu jmorru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Iżda hu kien ifittex x'imkien imwarrab u jinġabar fit-talb. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mar unxteħet wiċċu fl-art qudiemu. Dan li naqraw fl-Evanġelju llum skont San Luqa fuq dan ir-raġel marit bil-lebra illi bil-ħerqa tiegħu biex Ġesu jfejqu mar unxteħet wiċċu fl-art qudiemu u għamillu dit talba jekk trid tista' tfejjaqni. Ħanħarsu ftit lejn dan ir-raġel l-ewwel u mbagħad lejn Ġesu għax żgur illi hemm ħafna x'nitalmu għall-ħajja tagħna. Dan ir-raġel kellu fidi f'Ġesu. Emmen illi Ġesu seta' ifejqu għalhekk jgħidlu tista' tfejjaqni. Imma kienet fidi illi mexxietu biex jagħmel dak li għandu jagħmel. Imsieħba ma' determinazzjoni biex jasal għand Ġesu. Fil-fatt, hawnhekk meta jgħidlek li nxteħet wiċċu fl-art qudiemu, għamel xi ħaġa li ma kellux jagħmel dak iż-żmien. Dak iż-żmien xi ħadd li jkun marid bil-lebra ma kellux jersaq lejn in-nies, anzi kellu joqgħod il-bogħod min-nies u jekk jara xi ħadd jersaq lejh jgħajjat biex min hu ma jersaqx lejh. Min kien marid bil-lebra kien emarġinat fil-fatt. Imma dan raġel għamel il-kuraġġ b'determinazzjoni mar u nxteħet wiċċu fl-art quddiem Ġesu. Kien jaf illi Ġesu huwa dak li jfejjaq m'hemmx riskju għalih illi jieħu il-marda. Ħanħarsu lejn Ġesu li dejjem narawh ta' qalb ħelwa u mimli mħabba lejn kulħadd u speċjalment lejn dawk l-aktar fil-bżonn. Hawnhekk Ġesu mal-ewwel qallu iva irrid kun infejjaq. Imma mhux qallu hekk biss, imma l-Evanġelju jgħid mettidu fuqu messu. F'mirakli oħra Ġesu
ġili għal-kelma jew għamel ftit kliem u daqshekk. Niftakru pereżempju fil-miraklu li għamel mal-qaddej taċ-ċenturjun, meta ġie jitolbu bil-ħerqa għallu hemm il-qaddej tiegħi qed imut u Ġesu għallu niġi nfejqu. Għallu m'hemmx għalfejn tiġi. Għallu għid kelma biss u l-qaddej tiegħi jifieq. U dak Ġesu fil-fatt laqas mar b'kelma mill-bogħod fejqu. Imma hawnhekk seta' għallu biss kun infejjaq. L-Evanġelu jgħid mettidu fuqu messu. U għamel hekk Ġesu il għaliex propju hekk ma setax jagħmel ma' min kien marid bil-lebbra kellu jesaq il-bogħod. Imma Ġesu mettidu messu biex juri illi jrid iwassal tassew il-fejqan jeleb kull ostaklu li kien hemm u dal-bniedem jurih li issa huwa lura fis-soċjetà m'għadux emarġinat. Mbagħad hemm ħaġa oħra fuq Ġesu li naqraw fl-Evanġelju li wara dan kollu, wara dal-miraklu, jgħid l-Evanġelju li l-fama tiegħu bdiet tiġteret u folol kbar ta' nies kienu jmorru biex jisimgħuh u jfejjaqhom il-mar tagħhom u x'għamel Ġesu? Kien ifittex x'imkien imwarrab u jinġabar fit-talb. Għax Ġesu ma kienx qed jagħmel li qed jagħmel għall-folol, għall-popolarità biex il-folol imorru warajh. Ma kien qed jagħmel li qed jagħmel biex jaqdi l-missjoni tiegħu u l-eruq tal-missjoni tiegħu kienu propju għaw li jinġabar fil-kwiet fit-talb. X'jallmuna għall-ħajja tagħna? Naħarsu lejn dan il-marid bil-lebbra jallimna kemm hi taġita lina l-fidi sħiħa f'Ġesu li dejjem jagħtina dak li huwa taġita lina imma fidi msieħba ma' determinazzjoni li nagħmlu dak li għandna nagħmlu u nagħmluh dak li huwa taġita lina. Għax dan raġel ma għadx il-bogħod jgħid Ġesu jista' jfejjaq imma waqgħet ħal passi meħtieġa. U aħna wkoll il-fidi timbuttana lilna biex nagħmlu dak li għandna nagħmlu għall-ġid tagħna u tal-oħrajn. Kien ħarsu lejn Ġesu dejjem naraw Ġesu mimli b'imħabba sħiħa dak li Papa Franġisku jsejjaħ bi 3 kelmiet viċinanza, kompassjoni, tenerezza. Ġesu rid juri li huwa viċin dal-bniedem għalhekk mettidu messu, rridu anzi jkun parti mill-ġdid fis-soċjetà mhux emarġinat u era kompassjoni miegħu u tenerezza fl-azzjonijiet tiegħu fil-kliem tiegħu. U lilna jurina Ġesu kif hekk huwa wkoll magħna. Ġesu magħna hekk iġib ruħu u jrid ukoll li aħna insiru nixbħuh hekk inġibu ruħna mal-oħrajn. Nkunu viċin tagħhom, naqsmu magħhom id-dbatija u fi kliemna u fl-azzjonijiet tagħna nkunu ġentili u b'tenerezza. U jallimna ħaġa oħra importanti wkoll naturalment Ġesu kif aħna wkoll għandna nfittxu il-ħin fil-kwiet u fit-talb għax huwa hemm li se jkollna l-eruq biex nistgħu lajn li minna nixorbu biex nistgħu tassew fil-ħajja tagħna nagħmlu l-ġid kif kien jagħmel Ġesu. Ejjew nitolbuh illum il-mulej nitolbuh li aħna nsibu dal-ħin fil-kwiet miegħu biex hu jimlina dejjem aktar isaħħaħ fina l-fidi l-ewwel nett u jimlina bl-ispirtu tiegħu ħalli bħalu nkunu mimlijin imħabba lejn l-oħrajn fi kliemna wkoll fl-azzjonijiet tagħna.
Inresqu it-talbiet tagħna lill-Alla fiduċja li huwa jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xanda l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha itolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk biex issaħħaħ fina il-fidi u tgħinna biex il-fidi tmexxina ħalli nagħmlu tassew dak li huwa taġid għalina u għall-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna jkollna l-istess spiritu tiegħek, speċjalment ma' min għaddej minn tbatija, il-viċinanza, kompassjoni, tenerezza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-istarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu speċjalment ukoll għal tifla żgħira li ħabba l-kundizzjoni li għandha da bżonn ħafna talb min-naħa tagħna x'il-mulej jagħtiha l-għajnuna lilha u lill-familja tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi f'dawk il-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied u għal dawk li ma' vittmi tal-mibeda tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem u li jilqaħħom fih danek għat il-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-misteri qaddisa tas-sema dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut intfejjaqna bis-seb ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mat-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam,
tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, iftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, wala daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla int tqarribna lejk bis-semni tatina fis-sagrament tiegħek. Kabbar fi qlubna l-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt nirċievu dan id-dom minn għandek bih stess nitħejjew tajjeb għalih bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena.
Fl-isem tal-Missin, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smat tal-tana ħlesenna u għafmana. Gloria l-Missin li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santisma, urina l-inti omna, għaliki smat tal-tana dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-semawti ta' desismet iġi saltnatek ikulli tritint kif is-sama jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru mnaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Gloria l-Missi li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għaliki jismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. It-tieni misterju minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u l-flagellat. Missirna li inti fis-semawti ta' desismet iġi saltnatek ikolli tritint kif is-sama jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru mnaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mowtana, amen.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, dak li twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dobitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-batija, meta Sidna Ġesu Kristu ġie nkoronat bix-xewk. Missirna li inti fis-smewti ta' desismet, jiġi saltnatek ikollu dritt kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, dak li twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dobitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru minn tal-batija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smewti ta' desismet jiġi saltnatek ikollu dritt kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza minn bija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti omna, għalik jisma' talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dobitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu ġie mislub fuq is-salib u wara 3 sija ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sama jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubitna bħalma naħfru mnaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti omna, għalik jisma' talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dobitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn l-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u ta' matana. Slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-torufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku norfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-torufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Tlopalina għaddisom Malla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Missirna li inti, skont il-femma tal-Papa, missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sama jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubitna bħalma naħfru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Għall-irbiħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla. Enna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Tlopalina. Imqazza Malla. Itlopalina. Imqazza 17 bejbi. Itlopalina. Om ta' Kristu. Itlopalina. Om il-Knisja. Itlopalina. Om il-ħnina. Itlopalina. Om tal-grazzja talla. Itlopalina. Om muxebba. Itlopalina. Om it-tama. Itlopalina. Om li żjed safja. Itlopalina. Om li żjed nadifa. Itlopalina. Om muxebba. Itlopalina.
Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għafrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom malla. Ġikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi aħna ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa il-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern u l-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-bnedmin u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-għallalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorius tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.